29,500. Dan huwa l-ammont ta' persuni li rikorrew għas-Soup Kitchen fis-sena 2024 biex bekk fit-12 xahar is-Soup Kitchen servit 88,500 tikla ta' nofsinhar u 28,100 lunch ippakjat. Mhux hekk biss iżda 112 il-viżitatur irnexxhom isibu impjieg grazzi għall-assistenza tas-Soup Kitchen. Is-Soup Kitchen tagħmel mirakli kbar. Grazzi għal volontira li jaħdmu magħha. Kif huwa stmat li 7 volontira jaħdmu bħala membru tal-bord u 85 volontir ieħor huwa helper. Barra minn hekk, persuna waħda taħdem fuq bażi full-time u persuna oħra biss taħdem fuq bażi part-time. Flimkien mal-volontira is-Soup Kitchen tiddependi ħafna wkoll fuq id-donazzjonijiet li jsiru. Matul 2024 id-donazzjonijiet ġew minn 66 kumpanija, 1160 individwu, kif ukoll numru ta' visti minn skejjel u youth centers li l-koll kienu ta' sosten biex is-Soup Kitchen innexxla tipprovdi l-ikel lil dawn il-persuni li m'għandhomx biżżejjed flus biex jitrejqu. Ta' min ifakkar ukoll li s-Soup Kitchen toffri servizzi oħra grazzi għal avukat, żewġ infermiera, social worker u barbier. Joffru servizzi utli biex dawk li rikorru għas-Soup Kitchen ikollhom ħajja b'dinjità. Inkwetanti l-fatt li n-nies li rikorrew għand is-Soup Kitchen għax m'għandhomx biżżejjed flus biex jieklu kompla jiżdied matul is-sena 2024. Dan kif fis-sena 2023 kien stmat li s-Soup Kitchen servit 27,000 persuna, biżżieda tammonta għal 2,500 persuna. Is-Soup Kitchen huwa f'Fen Valletta fetħet il-bibin tagħha fil-25 ta' Wissu 2021 u toffri diversi servizzi lilin mill-ikel.